L-appell tiegħi lit telespettaturi l dawk li qed iseguna hija li fil-ħajja trid tagħmel l-għażliet, dejjem trid tagħmel l-għażla. Bħalissa f'dan il-mument partikolari hemm bżonn li l-poplu tagħna jagħmel l-għażla għal pajjiż li jżomm il-fama tajba li dejjem gawda kull meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U allura f'dan mument hemm bżonn li l-elettorat jappoġġa lil Partit Nazzjonalista. Dan hu mument li fih għandna ninaqdu, mhux nitkissru, għandna ninaqdu biex inkunu b'saħħitna ħalli l-fama ta' pajjiżna nsalvawha. Mhux għalina, mhux biex inkunu kburin aħna u biex niftaħru, imma t-tfal tagħna għal żgħażagħ tagħna, għal ħaddiema tagħna, għall investituri tagħna, għall fabbriki tagħna. Dan hu mument kruċjali u f'dan mument l-appell huwa biex jingħata l-għajnuna kollha li l-partit ħajqa mixi l-qudiem. Ninaqgħad ċertament ma' Lawrence, aħna rridu nofru oppożizzjoni b'saħħitha għal dan il-gvern, jiena ngħid irridu wkoll nofru reżistenza b'saħħitha għal dak li qed jagħmel dan il-gvern u rridu wkoll nofru alternattiva. U l-alternattiva f'pajjiżna għal dan il-gvern tista' tkun waħda biss, hija l-Partit Nazzjonalista.